Il-maltemp kbir fl-Italja ikkawża ħsara fl-infrastruttura tal-interconnector min-naħa ta' Sqallija li waslet biex inqata' d-dawl kollu tal-pajjiż fis-sigħat bikrin ta' 3 filgħodu u f'nofs il-pajjiż għal darb'oħra għal ħabta ta' 8.5 filgħodu. F'konferenza tal-aħbarijiet iċ-ċermen tal-Enemalta Frederick Azzopardi stqar illi mill-ewwel indikazzjoni tal-inġiniera Taljani jidher li ammont ta' ilma daħan f'xi parti mill-impjant f'Raguża u ħoloq il-problemi fl-apparat. Iżda filgħodu stess intbagħtu inġiniera Maltin biex jeżaminaw is-sitwazzjoni huma wkoll fil-waqt li jsegwu t-tiswija fuq il-ħsarat. L-Enemalta kienet informata bil-ħsarat fl-10 u kwarta fil-għaxija u sa s-satejn 20 ta' filgħodu kellhom jintfew is-circuit breakers min-naħa ta' Malta u Sqallija u b'hekk waqfet il-provvista tal-interconnector. Dan il-qtuħ iwassal għall-instabilità fil-grid tal-elettriku u għalhekk is-sistema tal-Enemalta b'mod awtomatiku għal raġunijiet ta' sigurtà tibda taqta' id-dawl f'bosta lokalitajiet. Azzopardi fisser kif din l-imara wan ma ferħitx għad-domanda u intfit ukoll. Sfortunatament, fis-sija 40 minuta, id-Dellimara 1 nofsa intfied. Għandaq stant, inħolqot aktar instabilta u s-sistema b-mod automatiku titfi l-elettriku biex ma toħloqx aktar instabilta. U fis-sija 43 minuta kellna il-shutdown. F'ftit minuti bdew jinxtellu l-impjanti lokali u t-turbini t-emerġenza tal-gass f'Dellimara biex gradwalment il-lokalitajiet beda jaslilhom lura l-elettriku. Kien fl-erba neqsin kwart li reġa' nxtell l-interconnector u sal-ħamsa u nofsu ħamsa ta' filgħodu l-provvista ġiet lura normal. Iżda kompla jkun spjegat kif fit-8 u nofs ta' filgħodu reġa't intilfet nofs il-load tal-grid u reġa' ntefa' l-interconnector biex dan il-ħin il-piż tal-provvista reġa' ntefa' fuq l-impjanti lokali. Sakemm Sqallija u r-reġjun ta' bejn Malta u l-Italja jibqgħu jintlaqtu bil-maltemp u l-għarar, pajjiżna se jibqa' suxxettibbli għal qtuħ fil-provvista tad-dawl. Ir-raġuni għal din hija ċara skont iċ-ċermen tal-Enemalta li stqar li l-interconnector huwa vulnerabbli u f'dawn l-aħħar ġimgħat dan intwera b'mod ċar. Il-Ministru Konrad Mizzi sostna li ġala darba jintemmu l-aħħar testijiet fuq il-Power Station tal-gass u tibda topera b'mod sħiħ flimkien mal-Power Station tal-BWSC li wkoll se topera bil-gass fil-ġimgħat li ġejjin, l-interconnector mhuwiex se jibqa' is-sors ewlieni tal-enerġija. Bil-shift li aħna se nkunu qed nadattaw fix-xhur li ġejjin li sas-sajf għandna tkun fully implemented biex ngħid hekk il-pajjiż se jkun f'pożizzjoni li l-base load tiegħu jkun iġġenerat lokali. L-interconnector jintuża wkoll għal periodi meta jkun meħtieġ u meta jkun konvenjenti li nużawh min-naħa ta' prezz, però ovvjament nkunu f'pożizzjoni aktar soda li we secure biex ngħidlek the security of supply tal-pajjiż u jkollna lanqas disruptions.